Kważi l-persuni kollha li jgawdu mill-iskema ta' tapering tal-benefiċċji jibqgħu fid-dinja tax-xogħol anke wara li jieqfu jieħdu il-pagamenti ta' għajnuna. It-tapering tal-benefiċċju huwa li l-benefiċċju tal-qatt jonqos gradwalment u mhux jinqata' f'daqqa meta persuna tidħol taħdem. Għal dan id-direttur fid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali George Cremona fejn f'kummenti ma' One News spjega li n-numru pożittiv ta' nies jaħdmu u mhux jiddependu fuq il-benefiċċji mistenni jiżdied. Bejn 80 u 85% ta' dawk li benefikaw mill-tapering tal-benefiċċji baqgħu fid-dinja tax-xogħol anka wara li waqfilhom il-pagament tat-tapering tal-benefiċċji. Jiġifieri min kien qiegħed diġà jaħdem ma waqafx mix-xogħol għaliex spiċċalu t-tapering tal-benefiċċji u hawnhekk ħarġet ċara illi x-xogħol itik id-dinjità. Statistika uffiċjali mogħtija mill-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon fil-Parlament turi li mill-2014 l-hawn in-numru ta' nies fuq it-tapering tal-benefiċċji żdied. Bin-numru tal-aħħar snin jirrifletti wkoll it-tnaqqis drastiku ta' persuni qiegħda. Hawnhekk Cremona nnota kif f'pandemija id-domanda għall benefiċċji soċjali ma sparax il fuq u fl-aħħar sena Malta reġgħet tirreġistra tnaqqis fin-numru ta' persuni li jiddependu fuq il-benefiċċji. Li nafu hija sena tal-pandemija, il-beneficjarji soċjali, jiġifieri dawk li japplikaw għall-għajnuna soċjali u jirċievu l-għajnuna soċjali, ma żdiedux b'mod allarmanti, żdiedu bi ftit. Jiġifieri u issa qegħdin nerġgħu naraw tnaqqis. Fi ftit aktar minn 7 snin mindu Gvern Laburista ħatmu tal-pajjiż fideh, in-nies jiddependu minn xi benefiċċju soċjali naqsu b'aktar minn nofs. It-tapering tal-benefiċċji along the years irnexxielu mill-2013 sal-2020 jitnaqsu b'55%. Illum għandna ftit inqas minn 7,000 jitħallsu għajnuniet soċjali, dak iż-żmien kellna ftit iktar minn 15,000 jitħallsu il-benefiċċji soċjali. It-tapering tal-benefiċċji li huwa maqsum fuq 3 snin huwa bbażat fuq persentaġġ ta' 65% tal-benefiċċju soċjali fl-ewwel sena, 45% tal-benefiċċju soċjali fit-tieni sena u 25% tal-benefiċċju soċjali fit-tielet sena. Min ħaddem jitħallas 25% tal-benefiċċju soċjali għal perjodu ta' 3 snin f'każ ta' full-time u 12.5% f'każ ta' part-time. Cremona spjega wkoll kif it-tapering tal-benefiċċji jimxi id fit mal-in-work benefit with Childcare Center b'xejn li kollha waslu għat tnaqqis ta' nies bla xogħol partikolarment nisa.